30 ta' Awwissu San Pamakju. Għex fir-4 seklu u miet qrib is-sena 409. Pamakju twilet minn familja nobli Rumana. F'żożitu iffrekwenta l-iskejjel tar-retorika u sar ħabib ta' San Ġlormu. Baqgħu ħbieb u żammu kuntatt bejniethom tul ħajjithom. Fis-sena 385 Pamakju iżżewweġ lil Pawlina, it-tieni bint ta' Santa Pawla, ħabiba oħra ta' Ġlormu. Imma Pawlina mietet waqt li kienet qed twellet fis-sena 397 u San Ġlormu, San Pawlinu ta' Nola u xi ħbieb oħra kitbu ittri imqanqla lil Pamakju mimlija kondoljanzi, kuraġġ u għedi tat-talb tagħhom. Martek hija issa xhieda tiegħek u dik li tinterċedi għalik ma' Ġesu, kitiblu San Pawlinu ta' Nola. Għamilha dik li takkumpanjak fl-atti ta' karità li tagħmel, hi onorata bil-virtujiet tiegħek u tixba' bil-ħobbs li inti tagħti lil-foqra. Minkejja li Pamakju tnikket ħafna bil-mewt ta' martu, hu ħa il-parir tal-ħbieb tiegħu. Beda jgħix ta' patri u ingħata kollu kemmu għal ħidmiet ta' karità, mod speċjali f'ospizju li kien bena flimkien ma' San Fabiola f'Porto fil-bokka ta' Tiberija għal barranin foqra. Kien idur bil-pellegrini foqra morda jew dawk b'diżabbiltà. Pamakju kien jemmen li l-għażiża martu kienet qed tieqaf miegħu waqt li kien qed jagħmel dawn l-atti ta' ħniena. Pawlina kienet magħrufa għall-imħabba tagħha lejn il-foqra u l-batuti u hu ried ikompli jimxi fuq il-passi tagħha. Żewġa issa beda jemmen li jieħu ħsiebhom kien l-aqwa tribut possibbli li seta' jagħti għall-memorja ta' martu. Fis-sena 399 Pamakju u Aċejanu kitbu lil San Ġlormu u inkoraġġewh biex jagħmel traduzzjoni mill-oriġinal ta' De Principis ta' Oriġenu u biex jirriġetta l-insinwazzjoni ta' Rufinu. San Ġlormu wieġeb is-sena ta' wara. Pamakju kien aktar ġentili fi kliemu minn San Ġlormu u ġieli ġibet l-attenzjoni ta' San Ġlormu dwar dan. Minkejja li Ġlormu jirringrazzja lil ħabibu tal-interess tiegħu, baqa' ma bidilx ċertu ħruxija fi kliemu l-aktar meta kien jikkumbatti l-ereżiji ta' żmienhom. Pamakju ipprova wkoll jirrikonċilja lil Ġlormu ma' Rufinu li kellhom nuqqas taqbil f'argumenti tagħhom, imma Ġlormu baqa' sod fil-pożizzjoni tiegħu. Pamakju kien jikkorrispondi wkoll ma' Sant Wistin. Fis-sena 401 Sant Wistin innifsu irringrazzja lil Pamakju għal ittra li kiteb lin-nies ta' Numidija fejn hu kellu proprjetà u talabhom biex jabbandonaw ix-xiżma donistika. Ħafna mill-kummentarji ta' San Ġlormu dwar l-iskrittura kienu iddedikati lil Pamakju. Is-sit fejn inbena l-ospizju ġie skavat u l-iskavi żvelaw il-pjan u l-arranġament ta' dan il-bini uniku fit-tip tiegħu li kien fih kmamar u swali għal-morda u l-foqra mad-dawra kollha. Interessanti wkoll il-fatt li Pamakju kellu knisja fid-dar tiegħu dik li llum hija il-Bażilika tal-Passjonisti, iddedikata lil qaddissin Ġwanni u Pawlu f'Ruma. Din twaqfet jew minn Pamakju nnifsu jew minn missieru. Fil-bidu din kienet magħrufa bħala Titolus Bizantin u mbagħad bħala Titolus Pamakji. Pamakju miet madwar is-sena 409 meta il-Goti ħadu lir-Ruma. Fil-ktieb ta' Tobija kapitlu 4, versi minn 16 sa 18, insibu dan. Mill-ħobs tiegħek itma' lil minu bil-ġuħ u minn ilbiesek libbes lil minu ħarwien. Kull ma jkollok żejjed agħtih karità u tagħtix b'nofs qalb. Fittex il-parir ta' minu għaref, tmaqdarx parir siwi.
U d-duttur tal-Knisja San Basilju l-Kbir isostni li il-ħobbs li taħżen huwa ta' dawk li m'għandhomx jieklu, li l-biż li żżomm fil-gwardarobba huma ta' dawk li m'għandhomx jilbsu, iż-żraben li ma tilbiss huma ta' dawk li m'għandhomx żarbun, il-flus li għandek żejda huma tal-foqra. Jidher li l-qaddis tal-lum fehm sewwa t-tifsir ta' dawn il-frus. Kull nisrani hu msejjaħ biex jagħmel użu tajjeb tal-ġid materjali li Alla ipprovdilu u tal-ħin mislu flilu fuq din l-art. Imma x'wassal lil Pamakju biex jibda din il-ħidma konkreta tiegħu ta' karità lejn il-proxmu? Il-mewt ta' martu u l-pariri sewja tal-ħbieb qaddisa li kellu. Iva tassew li kien jozza, huwa minnu li ħassu mkisser ġewwa fih bit-telfa tagħha għax din kienet tagħmel parti essenzjali minn ħajtu u magħha kien intrabat għal kollox. Ħsibijiet u tifkiriet imlew lil moħħu. U qalbu li kienet għadha maqsuma bin-niket bdiet tara kif se ssib mezz biex minkejja l-firda tibqa' tesprimi imħabbita lejn min tħobb. Min ġarrab il-mewt ta' xi ħadd tażis jaf eżatt xi jfisser dan il-kliem. Il-ħajja trid tkompli kif komplet dik ta' Pawlina fis-sema li kienet ukoll qalba miftuħa għal bżonnijiet ta' dawk l-aktar batuti. Imma kif se tkompli tagħna hawn fuq l-art? Pamakju bħalma ħafna drabi nagħmlu aħna emmen u ittama li martu b'xi mod iruh ħajja u tinsab miegħu f'kull ma jagħmel u li la darba kienet ruħ tajba kienet qed titlob għalih quddiem Alla. Imma f'imħabbtu leha Pamakju staqsa l-aktar mistoqsija li kienet tinteressah. Kif nista' noġob lil marti minn fejn qiegħda? U r-risposta li kienet bħal ispirazzjoni mis-sema ħada mingħand il-ħbieb qaddisa li kellu. Beda jimla ħinu u ħajtu b'mejjel ta' karità kif kienet tagħmel hi, li mbagħad dawn imlewlu wkoll il-qalbu. Kien ċert li b'dan il-mod u seta' jagħmilha iżjed kuntenta. U tassew ġara dan, la darba dawk l-eżies li qegħdin jistennewna fis-sema jifirħu jarawna inġemmaw għalina teżori u post fil-ġenna biex meta jasal il-waqt ninġabru l-kol flimkien bla ma nkunu nistgħu ninfirdu iżjed. U aħna, meta ninfirdu minn ma xi ħadd tażis għalina, kif nimlew il-vojt li din il-persuna tkun ħalliet f'ħajjitna u f'qalbna? Nirsistu biex ngħixu b'mod li ta' bilħaq ikunu nistgħu ninaqdu ma' dawk l-eżies tagħna li ħallewlna eżempji tajbin fuq xiex nimxu, ħalli mbagħad nissieħbu magħhom. Min jaf li kieku ninaqdu ma' xi grupp ta' volontarjat li minnhom għandna bosta f'pajjiżna biex barra li nkunu qed nagħmlu l-ġid lill-oħrajn insibu wkoll is-sapport ta' persuni oħra li jistgħu mbagħad isiru ħbieb tagħna. U xi ngħidu għal dawn li ma jistgħux jerġgħu jiżżewġu u għad hemm marthom jew żewġhom ħajjin u jinsabu separati minnhom. Kif qed jimlew il-vojt u l-ħin f'ħajjithom? Qed jużawh f'emejjel li jagħtu glorja lil Alla u li jedifikaw lil proxmu? Talba, San Pamakju itlob għalina li b'xi mod inġarbu t-telfa ta' xi ħadd li kien ifisser ħafna għalina. Għatina li fuq l-eżempju tiegħek aħna nimlew il-vojt ta' ħajjitna b'emejjel qaddisa bħalek biex dan jimla wkoll lil qalbna bil-paċi li għad tkun bla tmiem fis-sema pajjiżna. Amen.